Ma tlett mit-tifel u tifla mill-iskejjel ta' Birkirkara, Santa Venera, Santa Monica u St. Francis ipparteċipaw fi Clean Up Day. It-tfal għattaw ħin inatfu postijiet pubbliċi qrib l-iskejjel tagħhom. L-iskop huwa bażikament biex it-tfal għalkemm għadhom ta' età żgħira jindunaw li huma stess xorta jistgħu jagħmlu xi ħaġa biex l-ambjent ta' madwarhom ikun aħjar. Kienu tfal stess li ħarġu b'din l-idea. Kont qed indur ma' sħabi l-iskola waqt il-break. Undunajna li fil-ħamrija u ċertu postijiet fl-iskola kien hemm il-ħmieġ. Allura suġġejt ma' Mr. Diolo li nagħmlu spezz ta' Clean Up Day. L-idea ta' tfal kienet li natfu ġewwa l-iskola iżda permezz ta' ftehim bejn l-iskejjel differenti, il-proġett sar fuq skala akbar u barra mill-iskola. Din il-ġurnata hija speċjali ħafna għax kif qed taraw aħna qed ngħinu lill-ambjent u li aħna nagħtu l-eżempju l-tfal l-oħra u anke lill-kbar.